L-amministrazzjoni Laburista waslet għal falliment ieħor l-eluq tal-linja nazzjonali ta' pajjiżna li spiċċat kisret mill-Partit Laburista stess. Wara li din il-ġimgħa kellna konferma li l-Ermalta se tagħlaq il-bibien tagħha sal-aħħar tas-sena, il-membri tal-Gabinett ta' Roberta Bela dderilhom li quddiem din is-sitwazzjoni ma jikkummentawx. Turija ċara ta' kemm din it-tema qed toħloq skumdità għat-tmexxija ta' Kastilja. B'ħafna ministri tkellmu apertament dwar dan il-falliment ta' Roberta Bela anke waqt l-aħħar laqgħa tal-Gabinett. Dwar l-Ermalta, ħatala, x'kummenti għandi? Naħseb li dwar l-Ermalta għandu jkun hemm il-kummenti kollha kemm tal-politiċi kemm tal-amministraturi fil-mument opportun. Fl-2019 għedtulna li ħajmorru Mumbai, JFK u issa. Tal-viabilità inti taf għaliex fil-fatt daħlet fi pjan ta' restructuring mal-Kummissjoni Ewropea fi żmien Gvern Nazzjonalista. Mill-profitti għal Mumbai u JFK kif spiċċajna li se tingħalaq? Ma tkun kredibilta fuq xejn ħasra. Il-Gvern Laburista. Fuq ix għandu kredibilità? Fuq is-suċċessi fl-ekonomija, fuq is-suċċessi fuq ix-xogħol. Fl-Ermalta wkoll? Ħafna suċċessi, iva. Il-Gvern Laburista dejjem ħares l-interessi tal-Maltin kollha. L-Ermalta ħatagħlaq. L-Ermalta ħatagħlaq. Kif se twieġeb lill-poplu Malti Wawċi? U għalkemm xi ministri pruvaw idefsu fin-nofs il-Partit Nazzjonalista, il-fatti ta' kif ġraw l-affarijiet huma ċari. Tant li sal-2012 il-Linja Nazzjonali tal-Ajru kellha pjan ta' rkupru maqbul mal-Kummissjoni Ewropea u kollox kien mexi sew. U saħansitra kellna lill-Ministru Konrad Mizzi jiftaħar li l-kumpanija għamlet profitt. Iżda issa wara 11 sena, il-pjan ta' Roberta Bela u Clyde Caruana mal-Kummissjoni Ewropea falla kompletament u kaġun ta' dan l-Ermalta se jkollha tagħlaq il-bibien tagħha. Bil-ħaddiema kollha tal-Linja Nazzjonali se jkunu qed jitkeċċew u hekk kif l-aħħar ħin iċ-chairperson tal-Ermalta David Kurmi jikkonferma li mistennija tinħoloq linja tal-ajru ġdida, xorta qatt hemm ħafna dubji. U l-poplu Malti għadu flama jekk il-kumpanija l-ġdida u se tkun tal-istati jew privata, jekk hemmx garanzija li min se jispiċċa mkeċċi mill-Ermalta se jkun jista' jerġa' japplika mal-linja l-ġdida u m'hemmx lanqas garanziji l-ftemiet maqbula mal-ħaddiema u x'se jibqgħu jgħoddu.